Naħseb il-problema hawnhekk hija wiesa ħafna, mhuwiex dan il-każ biss. Dan il-każ huwa gravi ħafna, jiddispjaċina ħafna għal dak li għaddejjin minnu. Però diċ ħaġa li għaddejjin minna il-Maltin kuljum bħalissa, forsi mhux dejjem naslu sa din il-konsegwenza daqshekk gravi. Imma bħalissa l-Maltin kuljum għaddejjin bitrabijiet kullum kien fil-biża' kontinwa perikli kontinwi li daw spiċċaw jibżaw joqogħdu fid-dar tagħhom jew joħorġu barra id-dar tagħhom. Imma ta' din hija xi ħaġa waħħal fl-MDA pereżempju. Lej jiena qed inwaħħal it-tort fl-aħħar mill-aħħar għax eżempju jitkellem dwar il-liġi hemm bżonn li jinbidlu l-liġijiet hawn Malta. Imma t-tort hija nifhmu li r-responsabilità hija li l-iżviluppaturi f'Malta tul dal-aħħar snin akkumulaw bil-flus li għandhom poter kbir u qed jaħsbu li jistgħu jagħmlu li jridu. Dik hija r-raġuni prinċipali għaliex qegħdin hawn. U wejn qegħdin jaħsbu li jistgħu jagħmlu li jridu għax l-awtoritajiet ħallewhom. Għax xi kultant smajna dal-aħħar smajna eżempju li ċertu inkonvenjenti. Hawnhekk mhux qed nitkellmu dwar inkonvenjenti, ħafna nies għaddejjin minn ħerba fil-ħajja tagħhom imħabba li qed isir. U mhux ħadd tismgħu il-ħadd miż-żewġ partijiet il-kbar jikkritika l-iżviluppaturi f'Malta għax iż-żewġ partijiet il-kbar qegħdin il-raġuni tagħmel ħaġa ċara. Ir-raġuni ta' dak li qed jiġri issa beyond oltre id-dettall li xwaqa hemm ġarraf hemm, imma meta naraw sitwazzjoni daqshekk mifruxa fejgħu diffikultà daqshekk enormi għal-Maltin. Hemm xi ħaġa li jaħaf miktar. Sandro.